Il-mejtin ma jistgħux jitkellmu. Iżda l-ħajjin iħossu l-weġġa tas-serq u l-vandaliżmu fiċ-ċimiterji fejn mitfuna hemm il-qraba eżiez tagħhom. Dal-għodu fiċ-ċimiterju tal-Addolorata kien hawn ħerba sieħa. Oqbra mfarkin, ġiġi mkisser u diversi affarijiet misruqa. L-aktar affarijiet tar-rab bħalhuma nkwatri u anke ħbabat. Ħafna Maltin ħadu l-okkażjoni tal-festi tal-Għid, festi li huma kkunsidrati bħala sagri mill-insara sabiex iżuru lill-għażiż tagħhom li huma mitfunin fiċ-ċimiterju tal-Addolorata. Iżda, hekk kif kellmuna, qalu li l-imġiba ta' dawk li vandalizzaw dawn l-oqbra hija mġiba skandaluża lihom. X'inhu ma qed ngħid jekk li tiġi ħsib tilgħid proprjament u tara ħerba hawnhekk x'aħseb jista' jsir. Xoq daru għax ma jistgħu ħadd ikellmu speċi ta' minn hawn jiġi jisraq. Għax ma jitkellmux, ħadd ma jwaqqafhom, ma possibbli ma jistax isir xi ħaġa biex inqabdu. Minn fuq qabar partikolari li fih hemm mitfuna t-tifla ċkejkna saħansi transfer u kartolini b'messaġġ emozjonali mill-qraba tagħha. Persuni li kellhom il-qabar tal-qraba tagħhom misruq jew ivvandalizzat qed jisħu li l-awtoritajiet għandhom jintroduċu aktar mezzi ta' sigurtà u japplikaw pieni ħoroġ għal min jinqabad u wettaq dawn l-atti fiċ-ċimiterji. Jidher li tas-sibt ma kienx każ uniku. Fil-jiem li għaddew One News irċieva ħafna rapporti oħra dwar serq u vandaliżmu f'diversi ċimiterji madwar il-pajjiż.